Numru ta' kapijiet ta' skejjel kemm tal-istat u privati kellhom iċ-ċans li jkomplu jarfu ruhom dwar kundizzjonijiet differenti taħt l-ispettru tal-awtiżmu. Dan f'eżerċizzju ta' taħriġ mod konġunt bejn id-Dipartiment tas-Servizzi ta' Sapport għall-Iskejjel u l-EX Foundation. Is-sessjoni rat ukoll il-parteċipazzjoni ta' professjonisti fil-qasam tal-awtiżmu mir-Renju Unit. Iċ-chairperson tal-EX Foundation Claire Zammiċwiered fissret kif qed ikun ittamat li attività bħal din tgħin lill-istudenti bl-awtiżmu. Illum laqajna l-Heads of School flimkien biex niftemu fuq l-affarijiet li nistgħu ngħinu l-istudenti li jbatu b'awtiżmu ġol-iskejjel. U ferħana ħafna bil-partiċipazzjoni għandna studenti wkoll li jbatu, nies li jbatu bl-awtiżmu wkoll qegħdin jitkellmu u hemm interazzjoni fenomenali. Fost l-istudenti bl-awtiżmu kien hemm Blaine Xkembri, żagħżugħ ta' 25 sena li rrakkonta l-esperjenza tiegħu. Aħna qegħdin hawnhekk biex ngħidulhom l-esperjenzi tagħna fil-passat, fil-primarja, middle u secondary schools, ngħidulhom kif kienu jittrattawna biex imbagħad jużawha bħala mod biex jista' jgħallmu s-studenti tal-futur. Jacob Kallus li jbatem il-kundizzjoni tal-Aspergers spjega li l-kundizzjoni bidlet il-mod ta' kif studja ċertu suġġetti. Meta niġi għal-mod ta' kif immur man-nies, ir-relazzjonijiet li jkolli man-nies kif naġixxi magħhom, affettwatni wkoll kif immur fis-ċertu suġġetti, pereżempju l-iktar fil-matematika u fix-xjenza u fil-lingwi, u kellem impatt fuq kif jien għext l-esperjenza edukattiva. Semma li dejjem sab l-appoġġ meħtieġ iżda hemm li fadal iktar xi jsir. Waqt il-konferenza huwa semma diversi proposti li jagħmel anke lill-Gvern sabiex tkompli titkattar l-esperjenza edukattiva għal studenti bl-awtiżmu. Kif għandhom jimxu magħhom, kif l-ambjent tal-klassi għandha tkun mibnija b'mod fejn iva tagħti kejl l ħaddieħor imma anke tagħti l-attenzjoni li hemm bżonn għal studenti li għandhom xi diżabilità, li għandhom awtiżmu, li għandhom Aspergers, li għandhom Downs jew xi kundizzjoni oħra, u li anke kif tkun mibnija l-iskola jkun hemm kmamar tapposta fejn dawn l-istudenti jistgħu jilassaw jew ngħidu bil-mod fil-ħin tagħhom li jkunu neqsin mill-istorbu l-mħsejjes u l-kaos. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.